Recordings żvelati mit-Times of Malta u l-Malta Today il-ħadd filgħodu ikkonfermaw li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kien selettiv u għażel hu liema partijiet jippubblika mit-telefonati li għaddew fil-ħinijiet ta' wara l-inċident li fih kien involut Paul Sheehan. Biex jattakka l-uffiċċju tal-Prim Ministru Busuttil ibbaża l-argument kollu fuq il-premessa li fl-ebda ħin ma semmew warning shots. Il-fatti juru li din ma kienet xejn għajr manipulazzjoni tal-fatti. Dan għax Busuttil għażel li jaqta' partijiet kruċjali mit-telefonata. Ir-recordings awtentiċi jikkonfermaw li l-aġent kummissarju tal-Pulizija kien semma il-warning shots wara li kien tkellem ma' Paul Sheehan, l-eks xufier tal-Ministru. Inti x'għamilt mort tiġri wara? Le, hemmhekk stajt tixtieq. Kif rikeb ġal-karozza? Mela, Kif rikeb ġal-karozza? Dataħ kemm il-tirtajtu? tnej Tnej jew tlieta? għandhom. Għandikun żewġ tiri li jiftakar taħt żewġ warning shots. Umbagħad ġara. Xeħe, u baqajtu, u waqaftu taħt il-mina ta' Umbagħad reġa' tal-u jiġru wara xulxin u waqfu taħt il-mina fejn ir-roundabout tal-skateboard dawn ngħidilha jiena. Bekk dawn ir-recordings awtentiċi jikkonfermaw li fl-ewwel informazzjoni li bdiet dieħla qabel ħarġet l-istqarrija tal-Gvern dakinhar tal-inċident fil-għaxija, il-kelma warning shots kienet issemmiet. Għandikun żewġ tiri li jiftakar taħt żewġ warning shots. Umbagħad ġara. Ir-recordings ħarġu l-għada li Busuttil evita mistoqsijiet ta' One News li fihom staqsejna għaliex ma jxandarx ir-recordings kollha u għaliex kien selettiv. La darba l-Partit Nazzjonalista qed jgħid li għandu recordings, għaliex ma jxandarhomx? Inti ġurnalista u naħseb illi tasal għal konklużjoni waħdek xi ħadd ieħor?